Il-fenomenu tal-prezzijiet tas-suq tal-proprjetà qiegħed minnu nnifsu joħloq numru ta' sfidi lil diversi persuni, b'tali mod li ħaddiema li jaqbdu paga li hija anqas minn 20,000 euro fis-sena mhumiex f'pożizzjoni li jixtru post sabiex jgħixu fih. Dan ġie żvelat minn studju li sar mill-Bank Ċentrali ta' Malta waqt is-seminar li tratta dwar il-futur tal-housing. Preżenti kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes fejn enfasizza l-impenn li għandu dan il-Gvern sabiex jgħin lil dawk il-persuni li jinsabu fil-faxxa vulnerabbli. Qegħdin naraw l-aħjar ukoll miżuri li nistgħu nieħdu biex ngħinu familji li forsi ma jistgħux jidħlu fis-suq tal-proprjetà. Diġà għamilna numru ta' skemi fosthom l-iskema tal-social loan mal-BOV u anke mal-APS Bank fejn nies li għandhom inkam baxx ta' inqas minn 20,000 il-Gvern jissussidjalhom parti minn dak il-loan għal omorhom sakemm ovvjament l-inkam tagħhom jibqa' f'dak il-bracket. Biex imbagħad ovvjament huma jkunu jistgħu kollhom iktar purchasing power sabiex jixtru proprjetà available fis-suq. Apparti l-iskema ta' sussidju minn fuq is-self fejn ta' kull xahar, il-Gvern qiegħed iħallas 166 euro. Il-Gvern qiegħed f'diskussjonijiet sabiex jara kif jista' jinċentiva nies li huma weħedhom u li għal xi raġuni ma jistgħux jaċċessaw il-proprjetà. Mistoqsi dwar il-White Paper li titratta dwar is-suq tal-kirjiet, Rodrik Galdes saħaq li l-Gvern ser ikun qed jindirizza l-problemi li jiltaqgħu magħhom in-nies li jaqgħu taħt din il-faxxa tas-soċjetà. Daw is-seminars qegħdin isiru bħala build-up għall pubblikazzjoni tal-White Paper issa li jkun hemm numru ta' proposti fiha bilan li wkoll nindirizzaw il-problemi emerġenti ta' pajjiżna għaliex aħna jinteressana, il-problemi mhux naħbuhom taħt it-tapit imma nindirizzaw u naġixxu fuq. Bħal kumplament tal-pajjiżi l-oħra fid-dinja, Malta qed tesperjenza tibdil f'dak li għandu x'jaqsam mal-kompożizzjoni tal-familja tradizzjonali. Dan hekk kif illum il-ġurnata hemm nies li jażlu li jgħixu weħedhom, żgħażagħ li jażlu li jikkoabitaw, kif ukoll persuni li minħabba ċ-ċirkostanzi tal-ħajja qegħdin irabbu tfal weħedhom. Għal dan il-għan, is-Segretarju Parlamentari spjega li l-Gvern adotta politika komprensiva sabiex jinstabu toroq alternattivi għal dawn in-nies. Ħalli bekk pajjiżna jkun f'qagħda li jindirizza l-bżonnijiet varji ta' dawn il-persuni.